Madwar 23 bidwi li għandhom l-liqi tagħhom viċini Lukanda Riviera fil-Marfa qed jgħidu li l-livelli baxxi tal-ilma fl-ispieri qed joħloq problemi fl-uċuħ tar-raba tagħhom. Ibdewa qalu li l-problemi ta' nuqqas ta' ilma fl-ispieri tagħhom huma kkawżati minn spieri irregolari li qed jintużaw fuq is-sit tal-Lukanda Riviera. Ibdiewa esprimew it-tħassib tagħhom għal dan. Jena jiljaw fuq 7 sena twiletta u għaxtaw uħdem dajem u għatma għata l-ilma, xie 10 snin l-istess bħallum u d-darba l-komplement għatma għata. Din is-sitwazzjoni qed wassal biex daw il-bdiewa jidħlu fi spejjeż kbar bla ħtieġa u f'każi estremi anke jitilfu l-prodotti agrikoli tagħhom. L-ispejjeż tal-bawżes li nġibu tal-ilma dejja bla bżonn, nu spejjeż bla bżonn u l-affarijiet tal-eliqim jietu kollax ma jistgħux insaqqu għax kemm taqbad iġġib ilma tħallas spejjeż. Allura kanna naraw x'nagħmlu. Huma qalu li l-istorja qed terġa' tirrepeti ruħha wara dak li ġara 10 snin ilu. Minn snin law l-ilma ma naqas qatt ġifieri minn dak naraw qatt ma kellna problemi. Issa rġajna bl-istess problema. Sirna nafu li s-sidin inbidlu tal-Lukanda ftit xhur law u minn dak iż-żmien law l-ilma indunajna li qed jonqos. Issa tant naqas drastikament li għandna spejjer minnhom qas biss qegħdin jaqbduh l-ilma, ġifieri letteralment ma jtellaw xejn. Is-sidin il-ġodda tal-Lukanda Riviera reġgħu bdew jużaw dawn l-ispieri li minnhom qed itellaw l-ilma detriment tal-bdiewa tal-madwar. Il-bdiewa qed jappellaw l-awtoritajiet biex minnu fih jinvestigaw it-tnaqqis drastiku ta' ilma mill-ispieri tagħhom.